Żmien is-sajf ma jfissirx biss baħar u ħinijiet twal fix-xemx iżda jġib miegħu numru kbir ta' festi f'diversi bliet u rħula Maltin u ma jistax jonqos li matulhom ikun smat xi grokk jew tnejn. Iżda l-istatistika turi fatti inkwetanti hekk kif il-konsum tal-alkoħol fost iż-żgħażagħ u anke ta' dawk taħt l-età huwa ferm ogħla mill-medja Ewropea. Kien għalhekk li twaffqet inizjattiva bejn il-Fondazzjoni għas-Servizzi Soċjali u l-Għaqda Każini tal-Banet biex ma jkunx ikun smat xorb eċċessiv fil-festi madwar Malta u Għawdex, filwaqt li tieħdu miżuri u titqajjem kuxjenza biex dan ma jseħħx. F'konferenza tal-aħbarijiet ingħata rendikont tal-istatistika inkwetanti miġbura mill-Iskola Ewropea dwar l-alkoħol u sustanzi illegali li tpoġġi lil Malta fuq net tal-klassifika fejn jidħol abbuż tal-alkoħol. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Soċjali Alfred Grixti innota li l-kultura Maltija hija laxka fejn jidħol it-teħid tal-alkoħol. Ma nqgħodx tidwir mal-lowża, l-istatistika hija inkwetanti, aħna nafu li aħna pajjiż Mediterranju, nafu li hija fil-karattru Mediterranju li nkunu naqra laxki u tolleranti iżejjed fejn jidħol ix-xorb, jiġifieri waqt li f'pajjiżi nordiċi hemm iktar sens ta' autodisciplina li permezz tiegħu iktar isusu fuq iż-żgħażagħ biex ma jxorbux. Aħna kważi ndoqquhom l-ewwel grokk aħna l-adulti ġifieri ejja nammettu wkoll. L-istudju tal-ESPAD jikkonferma kif 86% tal-Maltin taħt l-età xorbu alkoħol xi darba jew oħra f'ħajjithom, figuri li huma 6% ogħla mill-medja Ewropea. Ar minn hekk 47% taż-żgħażagħ taħt l-età li jkun smaw livelli għolin ta' alkoħol li waslu għal stat u mġiba ħażina. Kien għalhekk li l-Ministeru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali waqqaf dan il-proġett li qed jimmira li joħloq iktar għarfien dwar l-effetti ħżina tax-xorb f'etajiet żgħar. Il-Ministru Michael Falzon enfasizza l-bżonn ta' bilanċ bejn il-festi u t-teħid tal-alkoħol. Il-bilanċ huwa importanti f'kollox fil-ħajja, dik hija xi ħaġa li dejjem naħdmu għaliha, xi ħaġa li fl-uman xi kultant hija diffiċli. Importanti li nibżgħu għall-identità Maltija, l-festi Maltin huma parti mill-identità Maltija, m'għandniex intabnuhom b'xorb żejjed. Mhux biss b'xorb żejjed m'għandna ntabnuhom xejn għandna wkoll naraw li dejjem il-liġi tiġi mħarsa, partikolarment fejn jidħol il-konsum tal-alkoħol minn persuni li m'għandhomx l-età legali tagħhom. Waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet ħabbar li se jingħataw breathalyzers biex isiru t-testijiet waqt il-festi. L-appellu li anke nies maturi fl-età jxorbu f'livell moderat filwaqt li żgħażagħ taħt l-età ma jkun smaw l-ebda alkoħol. Irridu ndaħlu l-kultura li ma tikbirx billi tixrob u billi tixrob iż-żejjed, ma sirx raġel, ma sirx mara, għax bdejt bix-xorb feta daqshekk żgħira. U messaġġ li rridu wasluh permezz ta' imsieħba oħra importanti li għandhom preżenza fis-soċjetà tagħna bħal huma l-Każini tal-Banda. L-Għaqdiet tal-Banet kienu strumentali f'dan il-proġett u saħansitra nidew filmat li joħloq kuxjenza fost dawk li għandhom mal-qalbhom il-festa tradizzjonali Maltija. Marru għal dan il-proġett għaliex għax konna din naraw l-istatistika kienet diġà ovvjament qiegħda preżenti u ridna nagħmlu xi ħaġa li tkun direttament qiegħda maż-żgħażagħ. Ridna li noħorġu bħala filmat biex jiġi xerjat maż-żgħażagħ fl-attivitajiet fil-Każini biex ovvjament għalkemm inti għandek in-nies tal-Każini tal-Banda mir-raħal li qegħdin jiċċelebraw għandek nies oħrajn li qed jiġu minn barra raħal qegħdin isuqu u xorta qegħdin jixorbu ammont ta' xorb ġifieri sostanzjali.